Sean Saliba għandu 26 sena. Iżda ta' din l-età dan iż-żagħżugħ Mosti diġà qed jagħmel isem għalih innifsu hekk kif qed ikun deskritt bħala wieħed mill-iskulturi prominenti f'pajjiżna. Riċentament Sean ġie kkummissjonat illi jagħmel statwa ġdida tal-Irxoxt mill-Lavalette Social Club ta' Blacktown f'Sydney l-Awstralja. It-tnejn filgħodu iltqajna ma' Sean fil-garaxx tiegħu fil-Mosta fejn sibnieh jagħmel l-aħħar preparamenti fuq din l-istatwa hekk kif lejn tmiem din il-ġimgħa se tintbagħat l-Awstralja. Miegħu tkellimna dwar kif ingħata dan ix-xogħol. Kien madwar is-sena li għaddiet qisu għall-ħabta ta' Diċembru li kkuntattjawni mill-Awstralja wara li kont għamiltilhom l-ewwel statwa ta' Santa Marija madwar 3 snin ilu. Għamlu l-kuntatti li kien hemm bżonn nippreparajt l-ewwel disinni, intoġob id-disinn u mbagħad speċi għall-ħabta ta' Jannar frar qaluli biex immexxi. U kien għall-ħabta ta' Settembru li għadda jsu li beda xogħol fuq l-istatwa. L-istatwa tal-Irxoxt hija orja ma' 6 piedi bil-figura ta' Kristu weħeda twila 4 piedi u nofs. Lil Sean staqsejnieh jekk meta ħadem l-istatwa kienx hemm xi ħaġa partikolari jew inkella oriġinali illi għamel. Peress li hemmhekk ma tantx għandhom kobor bħala bibien u hekk li ma stajniex nagħmlu pedestal tagħha, ħadd l-idea li nagħmel il-qabar u nibdlu forma ta' pedestal biex jiġi biċċa waħda biex huma kemm jista' jkun ma jkabrux fix-xogħol. U daħħal dik l-idea li nagħmel il-qabar bl-isħaba Kristu tiela minn ġol qabar. Sean spjegalna li biex ħadem l-istatwa l-ewwel lesta il-bażi bis-serratizzi u l-ħadid imbagħad għamel il-qabar. Imbagħad ħadem fuq l-istatwa innifisha billi l-ewwel ħadimha tat-tafal ħareġ il-forom tal-ġibs biex imbagħad għamel il-karta pesta biex finalment kien jonqos l-aħħar irtokki bħal skatlatura u żeba'.